Lodwa tajba. Illum is-Sibt 21 ta' Settembru Malta tfakkar is-60 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Jikkonċelebraw membri mill-Kapitlu Metropolitan.
Bisem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Welcome also to the members of the Diplomatic Corps. Thank you very much for joining us as we celebrate the 60th anniversary of our independence. Aħna niċċelebraw is-60 sena mill-indipendenza ta' Malta. Inselmu lilek, Aziza President tar-Repubblika, lilek Onorevoli Prim Ministru, l-Kap tal-Oppożizzjoni, il-personalitajiet distinti kollha, l-Ministri, ir-rappreżentanti tad-deputati, l-Speaker, rappreżentanti il-poplu Malti u għawċi kollu. Il-mulej jatina l-grazzja nifmu ir-responsabilità li ħadna fuqna u fl-istess ħin jatina tama qawwija u fiduċja kbira għal-futur. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli l-Alla li ngħidulu grazzi b'qalb safja niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agibus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Domine Filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus anius Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria, in excelsis
ad exteram Patris, miserere nobis, quoniam tu sonus sanctos, tu sonus Dominus, tu sonus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-aġeb, nitolbu li tiba tiegħek għal art twelidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox fil-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangodu dejjem ir-risq it-tajjeb bis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Proverbi. Sultan għaref itajjar il-ħżiena u minn fuqhom jgħaddi romblu. Ir-ruħ fil-bniedem idawl il-mulej li jarrex il-moħbiet kollha tal-qalb. It-tjieba u l-fedeltà iħarsuh lis-sultan u bil-ħnina jissaħħaħ it-tron tiegħu. Qalb is-sultan nixxija ilma fit il-mulej u jmexxija kull fejn jogħġbu. Kull ma jagħmel il-bniedem u safi f'għajnejh, imma l-mulej jiżinlu qalbu. Li tagħmel il-ħaq u s-sewwa jogħġob lill-mulej aktar mis-sagrifiċċju. Għajnejn merfuwa u qalb imkabbra dan hu sinjal tal-ħżiena u dnub. Min hu bil-għaqal jaħsibha tajjeb u jirnexxielu, imma min jaġġel jiġi fil-bżonn. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. Il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. La tgħadabx minħabba l-ħżiena, la tgħirx għal dawk li jagħmlu d-deni, għax bħal ħaxix malajr jitbielu u bħal nibbieda malajr jinxfu. Ngħidu flimkien, il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Ngħidu flimkien, il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmelu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u dritt tiegħek bħan-nofsinhar, serraħ rasek fil-mulej u tama fih. Il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. Ftit ieħor u l-ħażin ma jkunx aktar, imma l-ġwejdin għad jirtu l-art u bis-sliem kotran jitaxqu. Imma l-mulej bil-ħażin jitħak għax jara li wasal żmienu. Il-mulej juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolissin. Ħuti.
Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema u mhux f'dawk tal-art, għax intom mittu, imma ħajjitkom immoħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu il-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru fl-imkien miegħu fil-glorja. Intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, ta' tieba, ta' umiltà, ta' ħlewa u ta' sabar. Stabbru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma il-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hija l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli is-sliem ta' Kristu isaltan fi qlubkom, dak is-sliem li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu widbu lil xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali u bratta ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla il-Missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom, jgħid il-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, Mulej. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-Missier u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġew ebbel lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-Missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġej minn Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu, int Mulej taħsilli saqajja? Ġesu wieġbu, int għalissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru, ma jkun qatt li jien taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma naħsillek saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru, Mulej, mhux saqajja biss imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minnu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf, ma mhux il-koll.
Għax u kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda u qalilhom tafu x'għamiltilkom, intom issejħuli li mallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Il-kelma tal-mulej. Aħna niċċelebraw is-60 anniversarju minn meta pajjiżna kiseb l-indipendenza u sar stat sovran u autonomu. Xtaqt ninseċ ir-riflessjonijiet tiegħi fuq 3 frażijiet eżies li għallimna s-saċerdot Qaddis Malti San George Breka. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok ejjew inkunu ħbieb tal-Evanġelju. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Din it-talba ta' Dun George illum issir talba ta' kull wieħed u waħda minna tagħna l-koll. Grazzi Sinjur Alla u aħfrilna Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla tal-li matul il-medda tas-sekli inti sawwartna bħala poplu patrimonju għani bil-sien li saħrek u b'kultura u tradizzjonijiet beruq sodi li jinżġu l-identità partikolari tagħna u jagħmluna dak li aħna. Grazzi tal-li żejjint li l-gżejjer tagħna bi ġmiel naturali kbir, bi flora b'fawna endemiċi. Il-portijiet naturali tagħna tawna l-isem ta' Malat li jfisser port sikur u ħarsien kenni. Il-ħlewwa tal-asel tan-naħla tagħna tatna l-isem ta' Melite li jfisser art li tnixxi l-asel bnin. Grazzi mulej tal-fidi li ġabilna San Pawl u li tili snin ħalli ġdid kbir u ispirat impenn soċjali qawwi fost il-Maltin. Grazzi li libbist lil Malta bl-oħla dawl, id-dawl tal-fidi. Grazzi ta' kemm ħarist lil missirijietna tul is-sekli, ħaristna mill-mart u mill-epidemiji, ħaristna mill-ġuħ u fil-gwerer u ħaristna mill-qilla tal-għadu. Grazzi tal-għanja ħelwa li ħarġet minn fom il-poplu tagħna u jifraħ bil-fidi tiegħu u jitolbok fil-hemm u t-tiġrib. Grazzi ta' tant Maltin u Għawċin li ħabbew tassew lill-artna u taw ħajjithom għal ġid tal-poplu tagħna fil-qasam tal-politika, il-letteratura u l-arti, ix-xjenza u l-arkeoloġija, l-arkitettura u diversi snajja tal-id u l-ħiliet l-oħra tal-qalb u tal-moħħ. Grazzi kollha, grazzi mulej tal-isforzi kollha tal-politiċi tagħna ta' kull naħa li f'dawn l-aħħar 60 sena ħadmu fost tant diffikultajiet biex l-istituzzjonijiet u l-ekonomija ta' pajjiżna iwettqu tassew il-ħolma tas-sovranità
tal-progress soċjali u tal-iżvilupp integrali. Grazzi ta' kemm beriktna fl-uliet u fin-nannit tagħna. Grazzi, Sinjur Alla. Aħfrilna, Sinjur Alla. Aħfrilna, Sinjur Alla, ta' kemm il-darba ma rringrazzjajniekx, ta' kemm il-darba ma apprezzajniex biżżejjed il-wirt naturali u storiku tagħna. Aħfrilna ta' kemm il-darba l-qalb tagħna xrafet għal xulxin u għal ħutna li żaruna. Aħfrilna ta' kemm il-darba r-reba saret il-velenu li jmexxina u sraqna froktajna, ħattejna f'nok bnejna jew meta bnejna nejna ħażin u għal flus biss. Aħfrilna ta' kemm il-darba l-politika għamilnija okkażjoni ta' qlieħ personali u żvok għall-ambizzjoni tagħna. Aħfrilna tal-arroganza u l-korruzzjoni li jtapnu il-glorja ta' pajjiżna. Aħfrilna tal-vjolenza fil-kliem u fl-emil li waslet saħansitra l-assassinju tal-voċijiet skomdi u ta' vittmi innoċenti. Aħfrilna ta' kemm il-darba sfruttajna l-barrani fostna. Aħfrilna u ħenna lina. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. It-talba li tant kienet għal-qalb Dun Ġorġ issir illum it-talba tagħna l-Maltin u l-Awċin. Sinjur Alla, aħna għandna bżonnok. Għandna bżonnok biex tallimna l-ħarsa tiegħek fuq il-ħolqien, fuq ħutna l-bledmin u fuqna nfusna. Għandna bżonnok biex tfakkar kemm hi prezzjuża l-ħajja tagħna u ta' kull wieħed waħda minna sa mill-bidu ta' tnissil sa tmiem naturali tagħha. Għandna bżonnok biex tfakkarna li l-10 kmandamenti u ma' 10 kelmiet ta' dawl li jiddi fid-dlam, 10 kelmiet ta' ħelsien li jorfowna mill-jasar, 10 kelmiet li għalmuna l-lealtà, il-fedeltà, is-safa, il-ġustizzja, il-verjetà u l-ġenerosità li beduna mill-lejra, mill-vjolenza, mill-reba, mill-ħruxija tal-qalb. Sinjur Alla, aħna ksibna l-indipendenza politika u istituzzjonali 60 sena ilu. U l-Maltin għażlu jirrikonoxxu r-rwol fejjidi tar-reliġjon, tal-libertà reliġjuża u tal-kult. Għażlu wkoll jirrikonoxxu id-drittijiet fondamentali tal-bniedem. U matul dawn is-60 sena diversi liġijiet komplew jiżviluppaw strutturi u mezzi ta' inklusività u ta' ħarsien għad-dinjità ta' kull bniedem. Sinjur Alla, birek dawn l-isforzi ġenwini u saffi dak kollu li farrakna u jkissirna għaliex aħna tassew għandna bżonnok. Ejjew inkunu ħbieb tal-Evanġelju. Dun Ġorġ Preka kien isejjaħ il-klim ta' Ġesu li nsibu fl-Evanġelju bħala leħen il-maħbub. Kien ispirat mill-kliem li l-missier lissen fuq il-Muntanja Tabor waqt li jibnu Ġesu der jiddi bil-glorja waqt it-trasfigurazzjoni tiegħu. Dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Dun Ġorġ kien iħobb jistieden lil ħutu l-Maltin u l-Awċin biex ikunu ħbieb tal-Evanġelju. Li tkun ħabib tal-Evanġelju tfisser li tħobb dak li ħabb Ġesu u tistmer dak li stmer Ġesu. Ġesu stmer l-arroganza u l-vanaglorja u ħabb l-umiltà u l-manswetudni. Ġesu stmer il-gideb u l-vjolenza u ħabb il-verità u l-paċi, is-safa u l-imħabba. Ġesu ħabb lill-fqir u għalinna bliżjed mod ċar kull ma għamiltu ma li żar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Fil-bidu ta' din is-sena aħna l-isfijiet Maltin u Awċin ipproponejna 5 barkiet li Dunkarm jitlob fuq pajjiżna fl-Innu Malti biex ikunu ta' gwida
u jdawlu l-għażliet u l-ġejjieni tagħna. Id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. L-għaqda u s-sliem huma frott ir-rikonċiljazzjoni vera. Xi ħaġa li pajjiżna ilu 20 ta' snin jitkellem dwarha u li tant għandu bżonn. Din ir-rikonċiljazzjoni tinkiseb u tiġi milquha meta nħaddmu id-den u l-ħniena. Din is-sena wkoll niċċelebraw il-50 anniversarju mid-Dikjarazzjoni tar-Repubblika nhar 13 ta' Diċembru 1974. Dan kien kapitlu ieħor importanti fl-iżvilupp ta' pajjiżna. Jalla dawn l-anniversarji ikunu ċelebrazzjonijiet li jimlew il-poplu tagħna b'sens qawwi ta' tama u bi spiritu sabiħ ta' ottimiżmu. Jalla nikbru fl-umiltà biex naħdmu fl-imkien waqt li naffaċċaw l-isfidi li qatt ma jonqsu. Jalla Malta tkompli toffri s-sem tagħha fil-komunità internazzjonali bħala promotriċi tad dialogu u d-diplomazija, bħala xhieda tar-raġuni tal-qawwa tar-raġuni fuq ir-raġunijiet tal-qawwa. Jalla din l-art ħelwa, l-om li tatna is-sima, tkompli titaxxa bl-oħla dawl li bih mulej lila int li bbist. Ħares mulej lil Malta kif dejjem int ħarist. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna li neħtieġu ħalli l-koll fl-imkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew taqdi l-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lil din l-art ħelwa, l-om li tatna isimha. Seddaq ir-rispett lejn xulxin, il-ftehim u l-għaqda, fost dawk kollha li jagħmru fiha u għatina li ngħixu fis-sliem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erf u d-den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati s-saħħa l-morda kollha, kun il-qawwa ta' min jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu ngħidu nagħmlu nagħtu xhieda ħajja tal-fidi tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin bit-tħabbrik tagħna flimkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Għatina dak kollu li hu ta' ġid għalina, l-aktar dak li m'għandniex ħila nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il amore
joġobkom bil-wifa. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġi tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Fit-tjiba tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu b'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfhom lejl mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox li jinbattunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. Watem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jagħtina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Ħaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni.
u rodu lek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U mitxokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Savio li qed jikkonċelebra miegħi, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' San Mattew, mal-Apostli, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, ma' San George Heka, ma' San Publiu u mal-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi salvnatik, ikun li trid inti fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den, jagħtina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tiegħi tkun imfejqa.
لساني توصل Te Deum laudamus. Eternum Patrem
ineffabili voce proclama. Sanctus, Lenis sunt celi et terra, majestatis gloriae Tue. Te profetarum laudabilis numerus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum filium. Tu rex gloriae Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem non orruisti virginis uterum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Tergo quesumus tuis famulis subveni, quos precioso sanguine redemisti. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tiba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen.
miegħek ukoll ikun imbirek is-sem il-mulej, min issa u għal dejjem l-għajnuna tagħna fis-sem il-mulej. li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa li fakret is-60 sena minn meta Malta saret indipendenti. Mulej, żomm idejk fuq dan in-nazzjon u għatih id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda
u sliem sabiex dawn il-5 valuri ikunu l-bażi tas-soċjetà Maltija u jkomplu jsaħħu dak li diġà jaqadna. Aħna nkunu mill-ġdid magħkom għada fid-9:09 filgħodu għall-Qudiesa tal-Ħadd. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.